Wara xhur twal ta' ħela ta' ħin, il-policy tal-pompi tal-petrol b'sorpriża l-bosta se terġa' tmur għal konsultazzjoni. Dan ħareġ mill-Kumitat Parlamentari dwar l-Ambjent u l-Ippjanar fejn saret diskussjoni dwar il-policy l-ġdida li tirrigwardja l-pompi tal-petrol u rilokazzjoni ta' wħud mill-pompi tal-petrol preżenti. Intant l-oppożizzjoni permezz tal-pressjoni li qed twettaq waslet lill-Gvern jemenda dan id-dokument. Fil-laqa kien hemm preżenti numru ta' NGOs illi wrew id-dispjaċir tagħhom lejn il-mod kif saret din il-policy fosthom id-dewmien fl-aġġornament u d-dokumenti li jittrattaw din il-policy tal-pompi. It-ħassib kiber wara l-intqal li se jkun hemm it-tielet konsultazzjoni pubblika dwar din il-policy bil-Gvern jibqa' jaħrab milli jieħu pożizzjoni favur l-ambjent. Nekka u l-futur tagħna da fin-nofs il-pajjiż tagħna kien qered biċċa quddiem għajnejna ta' u ħadd toqgħod tgħidli noqgħod attent fil-lingwaġġ. Bir-rispett kollu lejkom issa il-futur tagħna ta' fin-nofs hawnhekk. Rispett tal-forum li qed fih. Emma li tgħid li trid toħroġ it-tielet konsultazzjoni wara sena u 8 xhur hija jiddispeċini qegħdin titnejku bin-nies xejn iktar. Tul il-laqa deputat min-naħa tal-Gvern Clint Camilleri bosta drabi ola leħnu u għajjar lill-membri tal-oppożizzjoni. Bir-rispett kollu ta' ma ndaħkux nies, ma ndaħkux nies, ma ndaħkux nies. Nistgħu nitkellmu bħal nies kont nagħmel domanda mmur. Jem bħal nies qed inkellmek u safelna fejn ma qatlek l-ebda kliem li ma kienx bħal tan-nies, ġifieri terminoloġija Maltija qed nuża li dan fil-vokabularju Malti. Intant, Jason Azzopardi kellim tal-oppożizzjoni dwar l-ambjent, l-affarijiet marittimi u l-Green Initiatives wera wkoll it-tħassib tiegħu fuq dan u kif id-deċiżjoni fuq din il-policy dejjem qed tiġi mġebda biż-żmien. Tul il-Kumitat ħareġ l-oppożizzjoni u s-soċjetà ċivili għandhom vuċi waħda e kif insistew li m'għandux ikun hemm spekulazzjoni dwar materji bħal dawn li jħarsu żoni fl-artijiet ODZ mifruxa ma' Malta. L-oppożizzjoni insistiet li trid aktar trasparenza fil-qasam ambjentali u mhux anqas.